Barra fejn għandi miegħi lil Doris u lil Mistiden tagħha. Doris insellimlek. Sellimlek. Min ġibtilna l-lum? Good afternoon. Marbet. Thank you for being here with us. X'se nagħmlu Doris illum? Illum ħanamlu hemm sushi, sashimi, it-tren ta' kel Ġappuniż, taf inti kemm kulħadd jitkellem fuq. Sashimi. Yes. Nigiri. Nigiri. Nigiri ross u bil-ħut fuqu. Ħajrina tajjeb ħafna li. Għal dan it-tip ta' ikel. U għatajab ħafna, ħafna nies jgħidu lek imma dan kif isiru llum propju grazzi għal Doris u għal Mistiden illi ġabet inna magħna ħa naraw ħisir. So, shall we start? Yes. Okay. Il-fatt hawnhekk hemm għall-Malda Sushi ħan użaw. Hemm di display li għandna hawnhekk għandna salamun frisk, għandna ton. Si jista' jġib naqra close-up tagħhom, please. Thank you. U ħan użaw bħala white fish, ħan użaw is-spnotta. So, ħan naraw eżattament ħalli nimxu pass-pass, ħan naraw x'qed jagħmel. So, what are you doing there? We're doing a roll maki. Okay, and what is that? This is a nori seaweed. Aha, is seaweed li ġi li ġibtilna inti jiex veru? Il-fatt, dak bħalissa il-ross huwa ross speċjali. Li jużaw għal-Japanese, għal-dalek il-Japanese. U xinu huwa dan ir-ross speċjali? Meta jinxtara fil-pakketti u jisaqsu għalli bħala sushi rice. U fid-dejra. Ma nippruvawx nagħmlu ross komuni li aħna mdorin bih. Ħana jgħidlek x'inhi differenza Marbek. So that's a special rice. Okay. Li meta bħala d-dera tiegħu jkun iżjed oħxon. U jkollu jaqgħad iżjed sick rice, iżhom iżjed ma' xurxin. Okay. Allura hawnhekk għandna ir-ross li diġà molli stimjat. Nistgħu nagħluh, nistgħu nistimjawh. U qabel għalli jibda jżid ir-ross hawnhekk, ikun fih il-preparazzjoni fih diġà. Fih ikun fih lumi, ikun fih ftit melħ, vinegar, jissaħħan fuq in-nar u ftit żgħira zokkor. Nistgħu nsibuh lest ukoll ikun sushi mix li jgħidulu għal min ikun irid jagħmlu. U jitħallat mar-ross u jħallu ħal xi nofsija fil-friġġ. Ħan nimxu pass-pass, ħan naraw eżattament kif għamlu għaliex hawnhekk għandu din il-ħaġa. Dik hija l-bambu, bambu mat. Huwa jekk siha bil-stretch and seal ħalli meta idaw wara fija ma teħillux ikun iżjed faċli biex ikun jista' jaqlaħħa u kif ħan naraw ħajqat tagħha. All right, and what did you do? You did the seaweed and the rice? Seaweed and the rice. Then there's a caviar. Caviar and fish caviar. Okay. Użajna l-kavjar l-iswed li huwa hawnhekk. Aha. U fil-fatt il-sushi roll jista' jiddawwar bil-kontra. Jista' jiġi ir-ross fuq ġewwa u jista' jiġi ir-ross fuq barra kif għamel għali. Issa ħajqattaw u jkollna l-ewwel roll lest. Mela, ħan ifqu hawnhekk għalissa ħalli mmorru għall-aħbarijiet wara l-aħbarijiet inkomplu ħan naraw din ir-riċetta kif se ssir għaliex interessanti ħafna u qiegħda tfuħ ukoll. Pow magħna. Nilqakom lura l-aħħar parti tal-programm tagħna Afrodite għali qiegħed magħna hawnhekk u qed tippreparanna dan is-sushi. Doris, ħan nispjegaw pass pass eżattament x'għamilna għaliex għalli ma tantx taq illi jitkellem u x'veru are you okay? Yes, yes. All right. So, kenna bżonn seaweed. Iva. This is a special rice. Meta jkun qiegħed hekk ngħidulu li huwa sushi. Għax qegħdin nużaw is-sushi rice kif għattilkom li dan irid jitgħallaq huwa ross speċjali insibuh bl-isem ta' sushi. Jew jiġi stimjat jew nagħluh bħal ross normali. Fejn meta jkun lest molli inżidu l-ingredjenti bħala sushi mix. Jew insibuh lest jew inkella nistgħu nagħmlu aħna. Billi ġa kazzola żgħira fuq in-nar nagħmlu ftit vinegar, rice vinegar, ftit żgħira melħ u ftit żgħira zokkor u lumi masur jitħawwad u mbagħad inżiduh ma' dak ir-ross li nkunu għallejna u nħallu ftit fil-friġġ. Mela hawnhekk għandna kif għamilna r-ross. Din hija reddish. Yes, użajna l-kreb li huwa dawn, il-crab sticks. Użajna ftit ħass, huwa bażiċku ħafna, fejn issa nistgħu nagħmluh jew bil-kreb, nistgħu nagħmluh ħanqattaw il-ħut abjad li huwa smotta. Faċli li ddawwar u x'veru. Iva, issa fil-fatt ħajjuża l-bambu mat. Hija tmiksi bil-plastik ħalli dejjem ma jeħillux. Fil-fatt dina dina jmiss futo. Futo maki. Dina jgħidula futo maki. Okej, naqra jisem
strampalina doris iġveru. Iva, u fil-faddi l-awel wahda li jgħamil ija maki u koll. Imma this one, California roll. L-awel wahda ija California roll. Fejaj saħana raw ħajqat taħħu bitċi bitċi. U seaweed doris tibtixriħu koll. Ija seaweed u seaweed normali jgħak dan nisibu. So is that ready? Yes. Sejna ħanibda nqattalu l-ħut. Fejħan użaw. Għaxit saħan għamlu bil-ħut abjad u koll. ħan għamlu minnom bil-ton, ħan għamlu minnom bil-salamun, u ħan għamlu minnom. Nistaw nvarjaw kemm irridu. Iva, dak is-sabiħ tiegħu. Iva, iva. Alright. Fil-fatt jiena ġibt il-ħut fil-it jgħu. Egg mayonnaise. Egg mayonnaise. Egg mayonnaise. Special mayonnaise. Huwa mayonnaise speċjali Ġappuniż li jgħidulu egg mayonnaise. So. Mill-int hemmhekk qed qatta. Qed neħħi l-skin tal-ħuta. U dak irid ikun imqatta irqiq ħafna b'mod speċjali dwar biex nagħmlu. Issa fil-fatt ħan nuża parti minnha peress li hawnhekk jibqa' l-ftit tax-xewk ħan eliminaw u noħdu l-biċċa ta' fuq. Sowa. Alright. U qgħu hekk il-mod li nqatta l-ħuta. Nibda nippreparaw. Jiġifieri iktar ma jkun irqiq. Iva ħalli hu jibda juża il-ħut. U dak se jtikelek kif inhu? Dan nista' kif ħa nurikom nista' nagħmlu sashimi fejn nużaw il-biċċiet tal-ħut biss. U nistgħu wkoll nużawhom fil-roll. U dik x'ħuta qed tuża? Din hija spnotta. L-isprotta. What is that? This is wasabi. Wasabi. Yeah, it's very spicy this. Okay, this is very spicy. Jaħraq ħafna. Wasabi. Wasabi. Huwa jaħraq ħafna fil-fatt l-ikel Ġappuniż. Fil-fatt ftit għamel innutajtu. Eżatt, l-ikel Ġappuniż mbagħad dawn ir-rolls jisservi bil-kikomans, bis-sos, bis-soja sos. U ftit minn dak il-wasabi. Bażikament kull ma jagħmel hemmhekk ir-ross u l-ħuta li qed idawwara qed idawwara fih. L-isem ta' dik jgħidulu nigiri. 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 White fish nigiri. White fish nigiri. Msomma dam l-ismit ma tantx huma familjari miegħi. So that's ready. That's ready, yeah. Okay. Għalhekk importanti li jkollok dan it-tip ta' ross meta tkun titgħamel dan it-tip ta' ikel hux veru għaliex it-tik li taħdem bih. Eżatt. Però sar ħafna dak li mfittex dan it-tip. Infatti, ħafna. Aw ħafna minni il-ftit id-dar ukoll. Kultant taħseb li trid ħafna u ħafna forsi paċenzja biex tagħmlu, fil-verità irid ikollok naqra idea ta' kif tagħmlu, però alla jkollok l-ingredjenti kollha miegħek u mbagħad mhux daqshekk insomma diffiċli. Eżatt. Fil-fatt nistgħu nagħmlu anke bil-prawns, fejn ħan nagħmlu ftit minnhom bil-prawns. Hawnhekk għandna. Bħala display għamel display sabiħa ħafna. Iva, vera ġiet sabiħa display. Fil-fatt hawnhekk marbek nixtieq nurikom ukoll aw il-prawns lesti dawna mingħajr il-qoxra mnatfin li ħajużhom ukoll biex jagħmel fuq il-rice ukoll. Alright. Jiena ħankompli nqattalu il-ħut. Now we can use the salmon as well. Duris, dejjem għadna f'dan il-programm illi ma nibżawx niklu il-ħut illi ħut nejn bnej. Basta kif ikun huwa frisk. Ikun frisk, importanti aktar għal ma dan it-tip ta' preparazzjonijiet li il-ħut kollu li nintużaw ikun frisk tal-ġurnata. Dejjem meta immorru nixtru insaqsu għal-ħut li ħan nagħmlu sashimi u ħan nagħmlu sushi. Huwa tajjeb ħafna saħħa kif ittaraw m'aħniġ din insajru il-ħut. Issa sakemm għali ikompli idawwar, jiena ħan nipprepara platt minnhom biex nagħmlu bis-sashimi. Okay. Black caviar, we are all very hungry. Ali. Yeah, we can. Huwa kell delizzjuż. We've been here, so we're hungry now. Eħer, kelli għal minnu hobbu naturalment li ftaħlek l-abtit. Anke minn ikun qed jagħmel id-dieta wkoll, għax iridu niftakru li hawnhekk m'aħniex qegħdin insajru l-ħut biż-żjud u fin-naturali tiegħu. Xi ħaġa hekk naturali. Alright, ma dan it-tip ta' ikel dejjem inħobb insaqsik meta nippreparaw l-inbit. Inbit abjad? Hawnhekk ġibtilhom inbit abjad, iva. Okej. Dejjem inkesħuh, jiġdejjeb ħafna.
Fil-fatt għandu imbit moscato, l-lemba moscato. Sa nippreparallu naq riżjed ħut fejn nagħmlu t-tonn ukoll. Mela fadlin naftit jien naħseb aħjar inkomplu naġlu ftit dur x'inkella ma ħnisten. Ħalli nilħu nagħmlu naqla minn kollox. Mela inti hemmhekk qed tagħmel fakkarni ftit is-sashimi. Mela meta inqattaw il-ħut waħdu ma nkunu sanservuh bil-ros, ngħidulu sashimi nistgħu nagħmlu tliet kwalitajiet fil-qat anke bħala kulur jagħmel sabiħ ħafna. So that is sashimi, this is maki. Maki. Sushi, ngħidulu sushi bda jkun bir-ros. So, okay. Issa ħanqattaw ftit tat-ton. U dik trid xaqata partikolari meta aħna mmorru nixtru biex nippreżentaw b'dan il-mod? Dejjem ngħidu li ħana meta nixtru nsaqsu għal sushi. Għas-sushi, ġifieri ngħidulhom. Importanti Doris dejjem ngħidu għadin li meta jiena mmur nixtri l-ħut nkun naf final xi se nuża biex ma tminnixtri jkun jista' jgħinni. Eżatt, pereżempju. Skont pereżempju kif sa tagħmel. Really, really nice. Sashimi jekk kunt tista' tagħmel. Aha. Kemm jidher sabiħ is-sushi anke meta jinqata'. Il-kuluri joħorġu sbieħ ħafna. So we can do some with the tuna as well, Ali. Okay. Nużaw il-ħut frisk. U nużaw anke naħseb f'dan ix-xogħol dor tittuża ftit l-immaġinazzjoni tiegħek ukoll. Anke bħala iva. Fil-fatt din nużaw tliet kwalitajiet ta' ħut. U x'inti ġi biex tagħmilhom bħala kuluri jidhru vera sbieħ ukoll. X'għandek it-tonn aħmar, għandek is-salamun aranġjo u qegħdin nużaw ukoll il-ħut abjad li huwa l-isbnot. Taf inti kulħadd isemmi. So basically this is all rice and fish, that's it. And vegetables. U l-ħaxix ukoll. F'dawn ma żejniex ħaxix. L-oħrajn eħes, sushi eħes. Okay. And this is, remind me, this is called wasabi. And it's very spicy. Yeah. Okay. Wasabi name is in Japanese. All right. In English called horseradish. Okay. Mela mekka minna id-display tal-ħut li huwa li se nservu hekk. Kif inhu? Okay, ġifieri dak ma ħatamlu xejn fuqu. Issa dak meta jiġi biex jittikel Marbek. Is-servi miegħu għalhekk għandek il-platina qiegħda separata hemmhekk, jisserva soja sauce u ftit żgħira minn wasabi fl-istess platina. Però importanti li l-wasabi jintuża ftit żgħira għax jaħraq ħafna. Eżatt. Kull min it-tjarana u jikol is-sushi u s-sashimi, qed jifhem eżatt. Jiġifieri meta qegħdin nitkellmu fuq sashimi, qegħdin nitkellmu mhux kif nagħmlu s-soltu illi ħanħalluh immarinat, nagħmluh fil-marinat. Eżatt. Inħallu hekk kif inhu? Iva, eżatt, m'għandniex bżonn nimmarinawh. Huwa frisk, però biex jittikel kemm ibilluh fil-soja sauce u naqra wasabi. U hekk jisserva b'dak il-mod li jkollok. Kif inhu, eżatt. All right. Dana faċli li nqatam bat ġela darba minn tu se jkun sushi. Importanti li s-sikkina tkun tajba. Importanti wkoll li tintmesaħ li jinqata' faċilment ukoll. Okay, looks really nice. Fil-fatt għali għamlilna California rolls hawnhekk, għamlilna Nigeri ukoll. What is the prawns? Jamlu sabiħ anke. What do you call it in Japanese? Ebi. Ebi, yes, I know the name of the prawns. Ebi. Ebi nigiri. Ebi nigiri. Dak bil-Japanese. Okay, somma, smiet, jina nuqot naqra l-ura. What do you think we do more? Do you want to do more with the sea bass or? No, it's okay. Okay, all right. Okay, u dana sa servi hekk kif inhu? Iva, issa dana biex jisserva fil-platina titfa soja sauce, ftit żgħira wasabi miegħu u qabel għandek għal min ikun irid juża ġibtilhom l-sticks ukoll li jużaw fil-Japanese. Okej. Ġifieri dak jittikel dak il-mod għal min jaf. Jiena ma nazzarx. Inħobb nużaħ, inħobbu ħafna dan l-ikel. Okej. U kemm jużaw ġifieri fis-soja sauce u għalhekk dana huwa ikel jippreparaw. Cucumber. Eħ, cucumber zina. Just decoration. Li għandu tajjeb Marbek li dan it-tip ta' ikel, kif jippreparaw, jittikel, allura ħajkun frisk, dejjem frisk. Kif tippreparaw li jittikel? U hemmhekk qed inżejnuh. And what did you do now? This is wakame seaweed, the name.
seaweed. This is okay, called a condiment. That's seaweed, all right. The seaweed li inkomplu inżejnu anke mħabba anke mħabba l-kulur. Interessanti, dejjem iġibilna xi ħaġa li tinteressana li forsi tħajjarna anke nintroduċi dan it-tip ta' ikel għaliex le u l-ħut huwa tajjeb jittikel kif jittikel. Jiena personalment ma jdejjaqni xejn lanqas nej, però min forsi jibża jeklu nej, aħna inħeġġuh biex jipprova jeklu nej għaliex huwa tajjeb. Tajjeb ħafna. Thank you very, very much, Ali. Thank you. We'll taste them soon, okay? Provajt ħafna modi kif nippreparaw il-ħut, ħalli noqtu l-gosti ta' kulħadd. Ekku, nirringrazzjak aħna nintaqgħu l-ġimgħa dieħlek li bambidili tal-aħħar edizzjoni tal-programm tagħna Afrodite. Nirringrazzja lilkom eżis telespettaturi tal-li għal darb'oħra segwejtu edizzjoni oħra tal-programm tagħna ta' qabel tal-aħħar din il-ġimgħa dieħla nkunu magħkom għall-aħħar darba kif il-bambini rid. Nirringrazzja minn qalbi lill-sponsors personali tiegħi, grazzi lil Donella ta' D Club Fashion tan-naxxar għall-ħwej. HTI, nirringrazzja l-Angel, Stafrace, mill-Peach & Sorry, l-Dwifer, bil-prodotti OPI, nirringrazzja l-Nisha, Hair Gloss Salon, Har Ormi, Anxari, grazzi wkoll l-Alta Kerbi prodotti, Dermastir, prodotti ta' żbuħija. Grazzi wkoll sponsor oħra li huma Taras, grazzi lil-Lucien, nirringrazzjaw ukoll lil-Azzopardi Fisheries tal-Lahut Frisk li iprovdilna, nirringrazzjaw lil-Bristow Potteries. Grazzi lill-kulħadd, grazzi l-kru tekniku ta' Net Television taħt id-direzzjoni ta' Roberto Runza, minn qalbi nirringrazzja wkoll il-producer tiegħi Fjonna Bsajla Avjerinu. Hekk il-bambini rid nintaqgħuna lill-tlieta għall-aħħar edizzjoni wkoll tal-programm ta' saħħa tagħna l-programm Vitalità. Da kollox minn għandi nawguralkom il-weekend it-tajjeb ciao. Thank you. Really nice. Really, really nice.